Ġimgħa ta' program Click, program ta' teknoloġija, nfakkarkom naqdu l-ġenerazzjoni differenti, għandna l-Ġordi hawnhekk iktar fil-programm ikollna l-Sara kif ukoll l-Olaf, naqdu kemm jista' jkun il-ġenerazzjoni jitkollha biex narmukom aktar mid-dinja tat-teknoloġija, kif tużaw il-computer, id-dar tagħkom, kif taqdu mal-internet, x-apps differenti jew available speċjalment għall-ġenituri illi qegħdin jarawna bħalissa biex tokkupaw aktar it-tfal tagħkom waqt l-itfal qegħdin jilagħbu. Aqqas jafu li qegħdin jitgħallmu da ovvjament inħalli ħall-Ġordi il-liżgur tagħmel ir-riċerka tagħha matul il-ġimgħa dejjem websites u links interessanti għalikom it-tfal u l-ġenituri kif ukoll ma' Olaf mill-lat teknoloġiku iktar fuq tips interessanti u flimkien ma' Sara nitkellmu fuq il-Windows 8 u l-Office. Importanti da' tip ta' programmi x'ħafna minnkom għandkom il-computers ta' dar ibbażati fuq dawn l-operating systems. Fil-ġimgħat li ġejjin infakkarkom illi ħanibdew ukoll sezzjoni relatata ma' macOS. Nkunu nistgħu nispjegalkom ukoll minn għandu MacBooks l-operating system ukoll barra l-Windows 8 nitkellmu fuq nittrattaw is-suġġett ta' Mac operating systems ukoll. Infakkarkom ukoll li għal dawk it-telespettaturi li pjuttost jaraw il-programm tagħna, imma xi kultant jgħidu ma dawx x'inhu ma jgħidu kemm jitkellmu tqil, speċjalment jaraw l-Olaf. Nista' ngħidilkom illi bħalissa wasalna fl-aħħar tal-applikazzjonijiet miftuħin għal daw il-korsijiet li titgħallmu l-kompjuter mill-bidu net sal-internet u għal daqstant irġivejtu fuljiet illi forsi jew immisplejsjajtu jew xi ġara xi ħaġa ma tkunu tistgħu tapplikaw jew online fuq learnit.com.mt jew inkella aslu wassa sal-qrib kunsill lokali tagħkom għax tista' tgħid il-maġġor parti tal-kunsilli kollha madwar Malta. Kif ukoll għawdex qed jorganizzaw dal-korsijiet b'opportunità għalikom li titgħallmu aktar u tkunu ċittadini aħjar fid-dinja tal-lum. Facebook. Nixtieq infakkarhom biex jagħmlu like fuq il-Facebook page tagħna u jiġu biċ-ċans li jirbħu dan it-tablet hawnhekk li għandi fidi, ġifieri ħafsu l-like, ħalli intom tiġu biċ-ċans li tirbħu dan it-tablet sabiħ. Qed nirċievu ħafna emails. Rakkomandazzjonijiet ta' apps differenti, maħniex il-laħqu magħkom, qed nippruvaw kemm jista' jkun fil-ħillimitat li jkollna nsemmu lil kulħadd. Diffikultajiet u suġġerimenti. Fil-fatt anke Sara din il-ġimgħa ħatibda wkoll tagħti suġġerimenti fuq rakkomandazzjonijiet u diffikultajiet li ovvjament intom tintgħu magħhom fid-djar tagħkom. Għalhekk nibda bil-programm permezz li mmur fuq Olaf u Sara ħanitilqu bl-ewwel sezzjoni f'idejkom. Ekku rej, infatti l-ewwel sezzjoni tagħna li hija relatata mal-internet semmejt li qed nirċievu ħafna emails. Imma wkoll qed nirċievu ħafna messaġġi wkoll fuq Facebook. Għalhekk itlu fuq Facebook Click TV Show u hemmhekk qafsu like u tkunu tistgħu anke tikkomunikaw magħna. Infatti tesi minħaddin li naraf li qed issegwina minn hawnhekk kun selmilha. Bagħtit inna dan il-messaġġ fuq Facebook fejn qalt inna tixtieq xi ħaġa illi tiġbrilha il-websites kollha illi hi jinteressawha illi jitħob ta' kuljum ġo paġna waħda. U hawnhekk illum ħanifukaw fuq din il-att fuq din il-website tal-lum li hija wipki.com www.wipki.com u kif ħanaraw fuq l-iscreen ħanigwidakom ħalli naraw kif nistgħu niġbru l-websites favoriti tagħkom kollha ġo screen wieħed. Infatti wipki.com xogħla li tagħmel huwa li tiġborlok il-favorites websites tagħkom. Ġo sales jgħidulhom ġo kaxxa hekk qed naraw il-video kif tista' tiġi animata. Li għandha tajjeb ukoll huwa li hija relatata ħafna l fuq l-iPad jew it-tablet Android tagħkom. Fej pratikament l-iscreen ikun issa iżjat eżatt u kull ma tagħmel tafas fuq dik il-website u tara. Issa li ħanagħmlu huwa ħanidħlu fil-websajt wipki.com www.wipki.com u hawnhekk għandna s-sells tal-websajt favoriti tagħna. Anke tfal jekk tkunu tridu tagħmlu lhom il-websajt favoriti tagħhom kemm jafsu fuq is-sellu jitlu awtomatikament fuq dik il-websajt. Ejjin nissettjaw sell flimkien ħalli naraw eżattament kif taħdem din is-sistema. Kull ma tagħmlu tafsu fil-kaxxa li hemm available hemmhekk vojta u nikdbu l-website li ħanitlu fiha. Per eżempju ħanamlu tal-eBay. ebay.co.uk. Awtomatikament itelna għandna l-logo ta' dik il-website li nkunu ktibna hemmhekk nafsu submit u ħad tiġina fil-kaxxa hawnhekk. Mela l-użu tagħha x'inhu kif qaltilna tesi fuq il-Facebook tagħna li tafas fuq eBay u awtomatikament ħad titlanna il-website favorita tagħna.
għawnek ebay.co.uk. Nerġaw marru fuq l-screens u għemmek għanna l-favorites. Fatt, għala, fija hija simila ħafna l-favorites illi għandek fil-Google Chrome. U fil-Internet Explorer, eżatt. Iktar animata, iktar vizualizzata fuq l-screena hija. U din hija app ukoll tistagħmilha fuq il-smartphone. Fuq l-smartphone ukoll iva. Tajb, ara fuq l-smartphone hija naħseb iktar viabbli milli fuq il-computer forsi. Tajb. Mela, mi wibki immorru fuq Sara sa. Grazzi lej u jina bħassolt ninsab maqom biex intikom tips interessanti dwar il-Windows 8. U fil-fat kif semmew tajjeb prej u Olaf, qed nirċivu ħafna u ħafna emails fuq l-email tagħna li huwa click@tvm.com.mt. U fil-fat il-ġimgħa irċivejt email partikolari mingħand telespettatur li jarana kull ġimgħa li huwa Mario li fil-fatt huwa minn Għawdex ukoll, Mario minn Nadur. Tam Mario jniżel ħafna mużika u ħafna films u ħafna kodba minn fuq l-internet u jixtieq jara kemm tfadallu spazju fil-hard disk tiegħu. U dak li ser nagħmlu llum ser naraw ukoll kif nistgħu aħna naraw kemm tfadilna spazju fil-hard disk tagħna. Mela dan nistgħu nagħmluh kif qed innaraw għandna t-task bar tagħna u fit-task bar tagħna nażlu il-Windows Explorer. Ovvjament titlalna din il-window, nagħmlu right click fuq local disk, nażlu properties u telefilna window ġdida fejn qed turina kemm użajna spazju minndu ovvjament dejna nużaw il-computer issa u kemm qed tfadlilna spazju. Fil-fatt għandna indikat bil-kulur il-blu il-use space 34.2 f'dal każ gigabytes kemm użajna spazju mill-computer tagħna u free space kemm aħna tfadlilna spazju fejn nistgħu aħna ovvjament inniżlu applications, kodba, eċċetera. Fil-fatt Sara huwa importanti nsellem il-Mario minn Għadur kifatt. Tajb importanti, illi wieħed jażel ukoll folders differenti fejn da Mario qed jiddownload dal-films daw il-ritratti jew whatever x'għandu, importanti li torganizzaw ruhkom fuq il-hard disk tagħkom, jiġifieri meta intom tiddownloadjaw tiddownloadjaw folders partikolari. U meta inti rajt film jew forsi m'għandik bżonn iżjed wieħed jista' ineħħih. Fil-fatt għandek option hemmhekk f'dak l-screen li qed taraw tistgħu tagħmlu disk cleanup hemmhekk u minn hemmhekk Mario wieħed jista' jklinja wkoll il-hard disk u forsi jġiblek il-fragmentation aktar aħjar. Ovvjament krea aktar spazju biex kun jista' jniżżel apps u film. Jiena nagħtikom il-parir għax ħafna drabi wkoll wieħed jista' jżid aktar hard disk fuq il-computer jkrea aktar partitions. Pereżempju jekk talaq dik il-window sara minn hemmhekk wieħed jista' jara li hemm partition oħra li hija drive D. Għandna normalment abbinat naraw drive C li hija l-hard disk tal-computer u drives oħrajn li wieħed jista' jkollok bħala partitions. Fakkarkom ukoll li wieħed jista' juża external hard disk bil-USB bħal ma rajna fil-programmi preċedenti li wieħed jista' iżid il-kapaċità tal-computer. Spazju, spazju. Ħamor fuq passwords? Sara. Iva, issa ħana ddu daqsxejn għal passwords. Mela kemm il-darba forsi il-computer tagħna ma jkunx computer li jkun personalment tagħna biss, iżda jkun hemm aktar minn membru wieħed forsi fil-familja li jużaw l-istess computer, u għalhekk inkun iridu nikkreaw passwords biex ma jidħolna ħadd fil-computer tagħna u dan permezz tal-Windows 8 nistgħu nagħmluh faċilment. Kull ma rridu nagħmlu niftħu l-start screen. Immorru fuq PC settings. Nażlu accounts, sign in options u hawnhekk għandna tipi differenti ta' passwords li aħna nistgħu nażlu. Probabbilment li l-iżjed password li aħna dorin biha dik il-password it-twila tas-soltu fejn ukoll ħafna numri, simboli, it-tri u dan nistgħu nagħmlu hawnhekk kull ma tafa sed u tafa sfuq new password biex tikkreja il-password. Mela eżempju jiena ħana għamel password jismu click. Nafsu fuq din biex naraw li ktibni tajjeb. Re-enter password ovvjament biex nikkonfermaw li ktibna l-password tajjeb. U password hint biex jiena jekk ninsa l-password itella li l-password hint kelma li għandha x'taqsam mal-password hija. Eżempju jiena ħanażel program. Tajjeb. Next,
u finixu jiena fil-fatt ma li niġi biex nixal il-computer tijaj ħajitlobni il-password. Iżda da mu mux l-unika tip ta' passwords, hemm password interessanti li tissejjaħ picture password. Mela biex nikrew picture password kull ma nagħmlu nafsu add. Ovvjament ser jitlobna il-password tagħna li fil-kastana huwa click. Nafsu OK. Issa, kull ma ħnagħmlu, ħnażlu choose picture u nażlu stampa partikolari li jkollna aħna issejvjata fil-computer. Nafsu open, use this picture. Issa, fuq il-picture tiegħi jiena ħnagħmel xi sinjali u xi simboli li jiena malli ħanixal il-computer tiegħi ħajtellali din l-istampa u fuqha ħanagħmel l-istess sinjali u l-istess simboli li ħanagħmel issa. Xi ħaġa hekk mill-eżempju ħanagħmel hekk. Hekk. U hekk. Setja l-movimenti Sara relatati mal-password tiegħek. Huwa importanti ħafna. Huwa tajjeb li ngħidu telespettaturi għax dina li spjegajt inti issa kienet importanti speċjalment fejn inti għandek familji b'ġenituri li għandhom tfal żgħar ukoll. U wieħed jista' jikrea username password partikolari mmirat għat-tfal. U jkollhom user ukoll għall-kbar. U hekk wieħed ikun jista' jissettja ċertu parameters illi fil-username ta' tfal ma jkunx hemm ċertu programm installati. Allora importanti ħafna li inti fil-familja tagħmel username għat-tfal u ma tagħtix l-aċċess biex ngħidlek għal programmi partikolari li normalment tuża fuq livell personali wkoll bħala ġenitur. U għatajb ukoll u tajb li nifmu li minn għandu l-Windows 8 tistgħu taktivejtja u l-parental control u l-parental control. Kontrol tistgħu taktivejtja fuq username partikolari li huwa ta' tfal. Nfakkarkom li parental control huwa tajjeb biex inti tipproteġi tfal milli jidħlu f'websites u links tal-internet li ma jappellawx għalihom. Fil-fatt di kienet sessjoni interessanti Sara minn ħadd tiegħek nirringrazzjak dejjem għall-impenn u l-commitment li ovvjament u jidher li din is-sezzjoni qed tibbildja wkoll ċertu popolarità. Ħafna fil-fatt mat-telespettaturi tagħna u dan nistgħu naraw ilha li x'nirċievu ħafna emails ukoll kif ġa għedtilkom ikolkom forsi xi problema jew xi mistoqsija li tridu staqsu lili sa mhux ili biss ukoll ir-Rej il-Ġordi u lil Lola f'dan tistgħu tagħmlu billi tibatu email fuq click@tvm.com.mt. Nixtieq nerġa' nilqakom għal sezzjoni oħra tal-iKids Applications. Dil-ġimgħa għandna app interessanti ħafna. Il-ġimgħa l-oħra kellna waħda interessanti, imma dil-ġimgħa għandna waħda ħafna u ħafna interessanti. Dil-ġimgħa ħajkonna app li jisimha Flex Quiz li fil-waqt li tkun qed tieħu gost tkun qed titgħallem kif tikteb il-pajjiżi, titgħallem il-bnadar tagħhom u f'liema kontinent jinsabu. Mela hawnhekk jekk nafsu play ħadd titlanna din il-bandiera. Sa din il-bandiera tal-li ma taħseb li jirej. Dika bil-Maple Leaf tal-Kanada żgur. Tal-Kanada. U fil-fatt rej ġabba tajba. U inti, kull darba li tagħmel tlieta tajbin ħajtik coin. Jekk di per eżempju ma nafuwix. Ta' Finlandja, Finlandja dik. Finlandja, mela rej jafa. Mmorru għalli jmiss. Jekk di ma nafuwix. Dik Netherlands, u. Għajdilom, tal-li ma nimajni jiex qabel di, tax. Jimma jek f'kas li ma tkunux tafuwa, tistaw tmorru tafsu hint. Ok. U ħaj jgħidlek fejn tinsab ġol Ewropa. U jgħidlek li tinsab jem, mela tal-li miri. Turkija, Turkija di. Apparti din, hemm iktar attivitajiet fuq din il-logħba, jekk imorru bekk u qed taraw continents hawnhekk. Tmorru fuq continents u hawnhekk hawn tal-Afrika, tal-Asja, tal-Ewropa, ta' kull kontinent li hemm fid-dinja. Jekk jiena pereżempju nażel l-Ewropa, nidħol fuq l-Ewropa u hawnhekk qed jgħidli over 43. Over 43 għax hemm 43 x'naqta mill-bnadar. Din is-sezzjoni hija differenti. Ala, għax jekk jiena pereżempju ħansiblek waħda naqra tqila rej. Ma jidix li jemri jemmek, ta' xmux jitiperpru l-bnadar. Le, unek li. Din ta' li ma taħseb li jirej. Dika hija naħseb tal-Kroazja jena. Mela nikdbu kro. Wej, xie? Ma nafx ta' minix xerta, tfaj tal-sija. U tajba. U għonek titlalek very good, jek ta' millek
jekk tagħmel la close. Hawnhekk għandna il-camera persons u d-direttura kif jipparteċipaw ukoll magħna. Ukoll, ukoll. Jekk inqalbu qed naraw li m'għamilna, pereżempju din li għadek kif tgħidli tal-Kroazja ġietni very good fija. Din kulħadd jaf li hija tal-Italja, allura nittajpjaw Italy. Nagħmlu dan u dejjem din peress li hija naqra jitqal hija għal l-Italja. Hekk min isser żball tal-Italja bħala, imma bil-maqlub tiġi tal-Messiku. Ejja niċċekkjaw. Ara naqra. Mexiko, nikdbu Mexiko. U le ħażina, ara ma tiġi. Bil-maqlub tkun insomma l-aħmar qudiem. Imma tiktar fejn, ti fejn dik? Nistgħu nagħmlu ħint u hawnhekk ġiena l-bif quddiem. Bulgarija naħseb dik. Mela jekk nikdbu Bulgarija. Ġietna tajjeb. U di peress li hija ta' livell iktar tqila, ħajtik kwajn ma' kull waħda tajba li ġġib. Hawn ħafna pereżempju tal-Afrika. Taf li mi din rej, pereżempju din rej ma naħsibx li tafa. Dika Ivory Coast jista' jkun? Ċekkja. Għamel hint, għamel hint, ħana raw. Għamlu hint. South Africa dik, South Africa. South Africa, ħana raw jek għandek xraġun. Tajjeb. U għandek xraġun. Għandek xraġun la. Le għandek xraġun. Din il-logo. Ija interessanti, ħafna u hija siba kemm fuq l-Android u kif ukoll fuq l-Apple Mac OS interessanti ħafna u b'xej kullimkien kollox b'xejn fuq u interessanti ħafna li ħadd titgħallem kull ħadd ta' kull età anke intom il-kbar il-ġenituri tistgħu tagħlmu l-itfal tagħkom biha l-logħba. Tajbin daw, speċjalment il-ġenituri li qed jarawna daħluhom fihom daw l-apps. Jiena nara ħafna tfal għaddejjin bil-tablets kull fejn tmur, bil-mobiles. Ovvjament, kunu qed jagħmlu xi ħaġa iktar edukattiva milli jilabu l-games bħalma jagħmlu normali. Għalhekk importanti ssegwu lil Jordi, issegwu wkoll il-links illi ovvjament nitfgħu biex daw l-apps kunu tistgħu tniżluhom permezz tal-Facebook. Ħejta jdilhom inti Jordi. Għandna l-Facebook page tagħna click the show tinsewx tafsu like u dak tablet li hemm hemmhekk f'idejn rej tiġu biċ-ċans li tirbħu tablet bħal dak. Kif ukoll kull ħaġa li qed nagħmlu kif tagħmel Sara Olaf u jiena u anke Rej kollox ħantellgħu fuq il-Facebook page tagħna u tkunu tistgħu segwuna minn hemm. Tajjeb, waqfa reklami għax ovvjament issa jgħinna għamur neħdu break u nerġgħu lura b'qgħu magħna. Nilqawkom lura mir-riklami u se ngħaddu għas-sezzjoni tagħna tal-Smart App. Illum se nitkellmu fuq app interessanti relatata mal-mużika. Jisimha Shazam. Toqgħodu x'tinkwetaw jekk mhux qed tifhmuni jew il-kelma kif inhiela li x'ħantellaħha fuq Facebook. Itlu fuq Facebook, click TV show u għafsu like. Hemmhekk se nitfalkom dak kollu li nkunu qed niddiskutu llum. Din l-app Shazam hija relatata kif għattilkom mal-mużika. Min jaf kemm il-darba tkunu qed tisimgħu ir-radio fil-karozza, jew ir-radio id-dar jew x'imkien, u tajdumma din id-diska, din il-mużika x'jisimha. B'din l-app Shazam kapaċi tidentifika il-mużika li tkun qed tisma' u ttik it-titlu tagħha minn fejn tista' tniżżilha u d-dettalji relatati ma' dik il-kanzunetta partikolari. Kif qed naraw fuq l-iscreens hawnhekk, prattikament kull ma jrid isir huwa li tidħlu fuq l-App Store jew tidħlu shazam.com u hemmhekk tkunu tistgħu tniżlu l-app direttament fuq it-tablet jew il-mobile tagħkom. Tinsewx li bħalissa qed niddiskutu l-Smart App. Hawnhekk ħanipprovaw hux vera Sara. Jiena ċitata, eh? Ħana rax ħajġri jekk taħdim. Tiġi ħan niżilha. Mela. Biex niftakar it-tajtil tad-diska ħallu mbagħad kont tista' tismagħha wara. Eżatt. Pratikament għandi il-mużika fuq il-mobile hawnhekk tiegħi. Mela jiena ħanidħol fuq l-application. U fil-fatt tellaħilna. Stenta, għax reġa ħarġilna.
Emmi, ordinary human, u xek jisema? Ekku, għandek il-dettali relatati ma dik il-kanzonetta. U għawnek inti niżilta fuq il-tablet fuq l-iPad tiegħek. Min kitibu għandna hawnhekk? Iva, għandna ħafna dettalji dwar dil-kanzonetta fil-fatt ara. Qed jgħidilna meta nkitbet ħafna dettalji interessanti fuq. YouTube videos hemmhekk mal-lum. Eżatt, u hawnhekk ukoll li qed jgħidilna lin-nies li xtraw dik-diska jistgħu jixtru dawn ħafna diski oħra. Relatati magħha. U mal-album. Għalhekk inħeġġitkom tniżluha minn fuq l-App Store jew l-iPhone Store tagħkom billi tiktbu l-kelma Shazam. U hemmhekk tkunu tistgħu tniżluha b'xejn fuq il-mobile jew it-tablet tagħkom. U llum ukoll ħanagħdu bħas-soltu għall-website relatata tal-ġimgħa. Il-website relatata tal-ġimgħa hija uk.bidvoj.net. L-istess ħanikdbu ilkom ukoll fuq Facebook wet taraw anke fuq l-screens tagħkom tad-dar. Fejn hawnhekk din il-website uk.bidvoj.net hija sempliċi ħafna biex tuża. Din hija l-aktar għal dawk li jħobbu jixtru l-affarijiet minn fuq eBay. Pereżempju, jew jibbidjaw fuq l-eBay mhux ġas jaqbdu jixtru, ejja ngħidu ħa nixtru iPhone 6. Din ħa tiffrankalkom ħafna ħin. Kull ma tagħmel tikteb dak li tkun ħa tixtieq tixtri, tafa s-search, tafas is-sezzjoni relatata ma dak li ħad tixtri u jtik up to date price trend kif qiegħed jiġi bbidjat jew jinbih bħalissa fuq l-eBay. Jekk ninżlu aktar l-isfel pereżempju hawnhekk ħa naraw illi għandna iPhone 6 16 GB hemmhekk Space Grey kif qed taraw tajja fuq l-iscreen. U f'23 minutes se tagħlaq il-bid. Fil-fatt taraw ukoll brands differenti oħrajn huwa tajjeb billi ngħidu għax hemmhekk għandek is-Sony, għandek Samsung pereżempju, għandek brands differenti. Li jkun jridu jagħmlu huwa jafsu fuq l-iPhone hemmhekk li ħan nixtru issa f'dal-każ pereżempju, u hawnhekk għandna dil-bid li qed taraw il-ħin jittik jemmek li ser jara within 20-22 minutes oħra. Lura inti tibbidja u tirbaħ u tieħu dak il-prezz tajjeb u mbagħad tixtrih dak il-prezz ikun bidja jgħalli. Hawnhekk kemm fuq eBay. eBay. U tajjeb illi forsi fil-ġimgħat li ġej nolaf nurhom ftit dal-fenomenu ta' eBay shopping għax ovvjament huwa tajjeb illi ngħidu li dan huwa post, dan huwa sit fejn wieħed jista' jgħid iserraħ rasu minn xiri online. Speċjalment wieħed ukoll ikun jista' jissettja il-PayPal account biex iħallas minn flok joqgħod kull darba jikkwota il-credit card details u hekk. Allora importanti fil-ġimgħat li ġej li nitkellmu dwar dan il-kuntest ta' eBay u xiri online. Ġejna fl-aħħar ta' programm ieħor, jiena bħal dejjem nirringrazzjakom li kontu miegħi, nirringrazzja telespettaturi li ovvjament jipparteċipaw magħna permezz tal-Facebook, likes, tal-emails li tibatulna, ibqgħu bagħtu dawn l-emails għalhekk jista' jkun indaħlu il-parteċipazzjoni tagħkom it-telespettaturi fil-programm tagħna. U jekk għandkom xi diffikultajiet, dejjem ubatuhomna, aħna jkollna ftit tal-ħin u nżewquhom ma' dak il-kontenut li nkunu preparajn aħna. Bħal dejjem grazzi wkoll tmur lejn it-tim tekniku tal-programm kif ukoll Karl Anselmu minn hawnhekk li Chris illi jarma dan is-set, il-mami jistakom illi iġibukaw għawnek minn għawdex u mizzejtun u kol ġordi xek, nselmu li l-kulħat u nselmu bħal dejjem il-telespettaturi li dejjem isegwuna b'tant u tant ħeġġa biex titalmu u tkunu aktar ċittadini elettroniċi bħal dejjem. Għalhekk minn hawnhekk komplu klikjaw. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom biex xewqa tajba ta' Mita, TCTC, HSBC.